Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fl-okkażjoni tal-mit-sena mid-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima eżistijej, il-Papa Franġisku ikkonċeda iddeċida li jagħti ġifieri indulġenza plenarja fis-sena ġubilari tad-deritt tal-Madonna ta' Fatima. Is-sena kif ġiet deċiża sistijej li fiha ħajsiru iċ-ċelebrazzjonijiet allura anke l-perjodu li miegħu hija marbuta dil-indulġenza partikolari li qed jagħti l-Papa Franġisku. Din is-sena propju għandha l-bidu tagħha fis-27 ta' Novembru tas-sena 2016 u tispiċċa fis-26 ta' Novembru tas-sena 2017. Mela is-sena li fiha jsiru iċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-mit-sena mid-deritt tal-Madonna ta' Fatima u iż-żmien li fih hija marbuta din l-indulġenza partikolari kif se nispjegalkom huma mis-27 ta' Novembru tal-2016 sa 26 ta' Novembru ta' l-2017. Qabel ma nispjega il-modi kif wieħed jista' jirċievi din l-indulġenza plenarja marbuta maċ-ċentinarju tad-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima, nixtieq biex nifhmu ftit nispjega fil-qosor u b'mod ħafif ħafna it-talim dwar l-indulġenzi fih dan il-Knisja għaliex mhux dejjem jinftiem jew mhux dejjem iridu nifhmuh jew naħsbuh xi ħaġa li ma nafxiex tal-antik u l-Knisja ma dix temmen fih, mentri mhux il-każ istijej. Aħna jekk nkunu nafu il-Knisja x'tallem eżatt jekk ikollna xi dubju. Għall-grazzja tal-Alla għandna dak li jidulu il-katekiżmu tal-Knisja Kattolika. Waħda miż-sbuħija tal-Knisja Kattolika fejn jidħol it-tagħlim tagħha eżistijej mhuwiex skont kif jaħsibha dak it-teologu, mhux kif jaħsibha dak l-isqof, mhux kif jaħsibha dak il-qassis, mhux kif jaħsibha dak il-katekista, mhux kif jaħsibha dak il-lider, imma t-tagħlim tal-Knisja kif tagħtihulna hija stess miġbur minna stess fil-katekizmu ta' Knisja Kattolika. Dak minnkom li ma tkomx il-katekizmu ta' Knisja Kattolika tajjeb illi jkollkom għaliex anke bil-Malti ħarġet reviżjoni ta' traduzzjoni li kienet ħarġet ġiet stampata b'mod riċenti u għandna kollox updated b'mod tajjeb ħafna. U propju fil-paragrafi 1480 hemmhekk għandna il-talim tal-Knisja dwar l-indulġenzi. Ħankun eżatt mill-1471 sa 1479. Hemmhekk għandna numru ta' paragrafi fejn għandna miġbur it-talim fuq l-indulġenzi. X'inhu eżattament eżisti dan it-talim? Biex nifhmu, irridu nifhmu ftit illi dnub tagħna għandu żewġ konsekwenzi. Ħanipprova nispjega b'mod sempliċi. Id-dnub tagħna għandu żewġ konsegwenzi. L-ewwel konsegwenza, u speċjali dnub il-mejjed, huwa li jiffredna mill-imħabba tal-Alla. Mhux li Alla jieqaf iħobbna, imma li lilna joħroġna minn imħabbtu. Jiġifieri Alla jrid jagħmel hekk u int ma tridx it-tannieqa tiegħu. Biex niftemmu b'mod sempliċi, noħorġu mill-imħabba ta' Alla. U dnub mejjed joħroġna mill-imħabba tal-Alla. Id-dnub venjali eżistijej nibqgħu fl-imħabba tal-Alla ma tidħol id-djufija tagħna. Imma dnub mejjed letteralment għalhekk mejjed x'immewwet. Imewwet l-imħabba tal-Alla f'qalbna, mhux l-imħabba li Alla għandu għalina, imma l-kapaċità tagħna li nilqu din l-imħabba. Id-dnub mejjed joqtol ġewwa fina il-kapaċità li nkunu maqudin ma' Alla. Allura, dik il-kapaċità ma nitilfuhiex però, terġa' bil-grazzja ta' Alla fis-sagrament tal-qrar u bil-fidi dik terġa' tinfetaħ
Meta aħna mmorru nitolbu il-maħfra nilqaw il-maħfra li l-mulej irid jagħtina bi grazzja tiegħu jerġa' jiftħilna qalbna għalih. L-indiema primarjament hija don tal-Ispirtu Santu, hija grazzja tiegħu li taħdem fina u aħna nikkollabraw magħha. Mela, l-ewwel effett ta' dnub SSTA, u speċjali dnub il-mejt u li jaqtana minn Alla b'dal mod. Fil-qrar id-dnub jinħafer. Però id-dnub kemm mejjet u dnub venjal SSTA għandu konsegwenza oħra. Mhux biss li jaqtana minn Alla, imma ħanpoġġiha b'dan il-mod, il-karattru spiritwali tagħna jibdlu. Ma jħallinix fil-karattru eżatt kif għandna nkunu, jiġifieri fir-rabta sabiħa tagħna ma' Alla, fir-rabta sabiħa tagħna mal-ġid tal-art. Imma jsir daqsxejn karattru diżordnat, karattru mhux postu, karattru li jitlef iżbuħija tiegħu. Issa din il-bidla li sseħħ ġewwa fina hekk li ma nibqgħux nies daqshekk inħobbu l-karattru tagħna jitbiddel. Meta aħna nqarru id-dnub jinħafer, imma din il-bidla li sseħħ fina din ma tinħafirx. Din aħna nerġu biex ngħidlek nikkwistaw lura il-karattru spiritwali sabiħ tagħna, id-dispożizzjonijiet spiritwali sbieħ tagħna, dawn aħna nerġu nakkwistawhom permezz tat-talb, permezz tas-sawm, permezz tal-karità li aħna nagħmlu. Huma tliet emmejjel prinċipali: it-talb, is-sawm u l-karità. Issa aħna dan nistu mela id-dnub jinħafer. Imma il-konsegwenza ta' dnub fina li tawweġ il-karattru spirituali tagħna dik ma tinħafirx fil-qrar għax mhix kwistjoni ta' maħfra, hija kwistjoni li naħdmu fuq il-qalb tagħna. U naħdmu permezz tat-talb, is-sawm u l-karità. Dak li aħna ma jirnexxinniex nikkollaboraw ma' Alla bit-talb, is-sawm u l-karità biex qalbna titbiddel fuq din l-art, biex l-effett ta' dnub fuqna jitlaq, allura aħna dak nirċivuh biħnina u bi grazzja fil-purgatorju, fil-ħajja tagħna. Meta kuna żgħar forsi spjegawilna dil-ħaġa biex niftehmu meta inti tweġġa' u jkollok ferita, l-ferita tfiq imma tħallilek dik il-marka. Id-dnub Alla jaħfru, il-ferita tfiq imma għandha l-konsegwenzi tħallilek marka. Aħna dik il-marka rridu inneħħuha permezz tat-talb, sawm u karità, jew dak li ma nikkollaborawx permezz ta' dawn fuq din l-art il-mulej jagħmlu fina u mbagħad permezz tal-purgatorju fejn hemmhekk aħna mbagħad inkunu nistgħu verament ikunu quddiem Alla mingħajr tikmix, mingħajr teba, safja, puri u qaddisa. Issa eżisti l-indulġenza tidħol propju hawnhekk. Il-Knisja bl-awtorità li Alla tal il-Petru, bis-seta illi tal il-Knisja. U l-Knisja maquda mhux biss bl-awtorità ta' Petru, imma permezz tal-merti u l-grazzi tal-qaddisin kollha għax aħna d-dnub tagħna jeffettwa l-xulxin u l-qdusija teffettwa lil xulxin. Il-Knisja meta jiddeċidi il-Papa, kif jiddeċidi il-Papa, kif jagħmilha l-Papa, lilna b'ċerti emejjel li aħna nagħmlu fuq dil-art bħala kollaborazzjoni mal-grazzja t'Alla, il-Knisja tagħtina il-maħfra biex ngħidlek tal-purgatorju dik hija. L-indulġenza hija qatt-taħnina kbira. L-indulġenza tista' tkun parzjali jew plenarja. Parzjali ġifieri parti mill-purgatorju, plenarja ġifieri totali. L-indulġenza nistgħu nofruha għalina nfusna u nistgħu nofruha għall-erwieħ ta' purgatorju. Issa, biex aħna nirċievu l-indulġenza hemm ċerti kundizzjonijiet. Tajjeb, uħud minnhom huma dejjem fl-indulġenzi u mbagħad hemm dawk li huma speċifiċi, pereżempju f'dal każ marbutin mal-ġrajiet ta' Fatima. Li huma speċifiċi huma dan, number 1 li rridu nqerru u konna qalbna distakkata mid-dnub, ġifieri mhix xi ħaġa awtomatika. Number 2 li rridu nitqarbnu, nirċievu l-Ewkaristija. Dan kollu jista' jsir fi żmien 8 jiem meta jsiru l-atti tal-indulġenza. Li nitolbu għall-Papa mhux biss għalih bħala persuna u l-intenzjoni tiegħu ma huwa dak li qed jaqgħadna fil-Knisja, ġifieri it-talba l-Papa wara qagħda mal-Knisja. Li nistqarru il-fidi tagħna u din nagħmluha permezz tat-talba tal-kredu. Imbagħad ikun ġifieri dawn huma l-erba' kundizzjoni dejjem marbutin ma' kull indulġenza. Il-qrar, it-qarbin,
l-istqarrija tal-fidi, l-kredu u t-talba l-Papa. Imbagħad missier naslima u glorja ħafna drabi ma t-talb nitolbu l-Papa. Imbagħad ikun hemm xi qatt partikolari marbut ma' dik l-indulġenza. U dan l-att partikolari li jmiss mal-ġrajiet ta' Fatima huwa maqsum fi 3. L-ewwel qatt huwa għal dawk illi f'din is-sena ġubilari imorru pellegrinaġġ fis-santwarju tal-Madonna ta' Fatima ġewwa il-Portugal u jieħdu sem f'xi ċelebrazzjoni jew f'talb offrut il-Verġni imbierka. Tajjeb, mela l-ewwel mod kif fis-sena ġubilari ta' Fatima nistgħu nirċievu l-indulġenza wara mmorru Fatima nagħmlu pellegrinaġġ hemmhekk, nitolbu fis-santwarju hemmhekk nieħdu sehem f'ċelebrazzjoni jew nitolbu l-Omna Marija flimkien ma' dawk l-affarijiet l-oħrajn diġà semmejt qabel. It-tieni mod kif aħna nistgħu nirċievu l-indulġenza f'din is-sena taċ-ċentenarju ta' Fatima huwa għal dawk illi ma jistgħux għalx imorru hemmhekk is-santwarju ta' Fatima. U allura il-Papa ta' l-indulġenza anke b'dan il-mod illi matul is-sena tal-ġublew ta' Fatima fit-13 ta' kull xahar bejn Mejju u Ottubru tal-2017. Għaliex it-13 ta' kull xahar? Għax id-deritt ta' Fatima seħħew fit-13 ta' kull xahar bejn Mejju u Ottubru tal-2017. Min fit-13 ta' kull xahar bejn Mejju u Ottubru tal-2017 imur jitlob quddiem statwa tal-Madonna ta' Fatima illi tkun esposta b'mod solenni għal qima pubblika f'xi knisja, f'xi oratorju jew f'xi post adattat, hemmhekk ikun jista' anke jieħu sehem f'ċelebrazzjoni ta' talb jew inkella f'talb lill-Verġni imbierka ikun jista' jirċievi anke l-indulġenza b'dan il-mod. Mela minn fit-13 ta' Mejju u f-13 ta' kull xahar minn Mejju u Ottubru tal-2017 jekk imur jitlob quddiem statwa tal-Madonna ta' Fatima esposta f'xi knisja, oratorju jew f'post ieħor xieraq u jieħu sehem f'ċelebrazzjoni ta' talb jew talb dedikat lil Madonna, hemmhekk ikun jista' anke jirċievi l-indulġenza plenarja għax hija indulġenza plenarja li l-Papa qed jagħti f'taċ-ċentenarju. U mbagħad hemm it-tielet forma kif aħna nistgħu anke nirċievu anke l-indulġenza li hija għal dawk li huma morda jew dawk li għandhom kundizzjonijiet ta' tbatija fil-ħajja tagħhom lura ma jistgħu jagħmlu l-ewwel waħda u laqqas it-tieni waħda xi huma anzjani għax huma morda fejn jistgħu jkunu priġunieri, nies li għandhom diffikultajiet fil-ħajja tagħhom. Allura dawn huma imħeġġin illi fit-13 ta' kull xahar bejn Mejju u Ottubru tal-2017 jekk jitolbu anke b'mod hekk privat quddiem ġbija tal-Madonna ta' Fatima. U spiritwalment jingħaqdu ma' ċelebrazzjonijiet li qegħdin isiru f'dan iċ-ċentenarju. F'daw il-ġranet ta' deritt u joffru id-tbatija tagħhom b'fiduċja sħiħa lill-Alla u joffru s-sagrifiċċji tagħhom faqda ma' Marija, hemmhekk huma wkoll jistgħu jirċievu din l-indulġenza. Mela rajna it-tlet forom eżistijiet ta' kif din l-indulġenza plenarja il-Papa Franġisku qiegħed jagħtiha f'din is-sena taċ-ċentenarju tal-Madonna ta' Fatima. Inħeġġiġkom sabiex eżistijej jekk nagħmlu użu minnha b'mod tajjeb. Hija grazzja li aħna nistgħu nofruha għalina stess u wisq isbaħ jekk nofruha batta mħabba għall-erbieħ ta' purgatorju. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.